Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 16 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija tal-Karmnu. Nilqakom għall-quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Kull min jagħmel ir-rieda tal-missier huwa ommu u ħutu. Hawnhekk Ġesu ma kienx qed ibaxxi lill-Ommu Marija, anzi kienet hi l-ewwel li jemnet il-kelma u għexita u għalhekk hija mudell kbir għalina lkoll. Marija, għallimna dejjem kif għandna naqdu lill-Ibnek Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira tal-Madonna tal-Karmnu. L-Iskrittura tfaħħar il-ġmiel tal-Karmelu, l-olja tal-Karmelu fejn il-Profet Elija tħabat biex iħares il-safa tal-fidi tal-poplu ta' Iżrael, il-fidi falla. U fis-seklu 11 xi eremiti inġabru hemmhekk fuq din l-olja biex jgħixu ħajja kontemplattiva taħt il-patroċinju ta' Marija. Din il-festa hija marbuta speċjalment ukoll ma' San Xmun Stok, id-dera li rċieva ta' Marija fl-1251 fejn ingħatalu wkoll l-abtu li hu simbolu tal-libsa tal-Karmelitani, tal-Ordni Karmelitan, u koll li fakkarna fil-ħarsa, fil-kura materna ta' Marija. Mbagħad il-devozzjoni lejn Madonna tal-Karmnu infirxet l-ewwel speċjalment fl-Ingilterra bejn l-1376 sa l-1386 dawk l-10 snin fl-Ingilterra, mbagħad komplit tinfirex f'postijiet differenti permezz tal-Ordni Karmelitan, mod li iktar tard, ġifieri qed ngħidu xi 350 sena wara Papa Benedittu 13 għamilha tifkira għall-Knisja kollha. Aħna nħarsu llum lejn Marija niftakru li omna li tħarisna, li tieħu ħsiebna u li tfakkarna li l-aqwa ħaġa fil-ħajja hija nfittxu li nagħmlu r-rieda ta' Alla lina. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-Verġni Glorjuża Marija tidħol għalina qudiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għand dak li hu il-muntanja vera tagħna, Ibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfexx fil-għena bint Sion, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu l-poplu tiegħi. U jien nammar f'nofsok, imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek. U l-mulej jieħu l-Ġuda bħala semu mill-wirt fl-Art Imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalemm. Żommu skiet quddiem il-mulej. Intom il-ħajjin kollha.
għax stembaħ mill-amara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu flimkien. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Għaxu xeħed fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu, iva, min issa l-qoddim kull nisa li sejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu l-isem tiegħu. Iħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Is-Setan għamel miegħi ħwejjeġ kbar u qaddis u l-isem tiegħu. Niżżel is-Setan minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Is-Setan għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Is-Setan għamel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif Ġesu kien qiegħed ikellem in-nies, ġew ommu u qrabatu waqfu barra u fittxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżda hu wieġeb il dak li kellmu qallu min hi ommi u min huma ħuti. Imbagħad mett idu lejn id-dixxipli tiegħu u qal dawn ara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Il-kliem ta' Ġesu li smajna fl-Evanġelju llum jista' għal mument jinħass insensittiv, speċjalment lejn ommu. Hawnhekk naraw li Ġesu kien qiegħed ikellem lin-nies, imbagħad xi ħadd jiġi jgħidlu hawn ommok u ħutek, kif nafu fl-Evanġelju ħutek huma rabatek, qegħdin ifittxu li jkellmuk. Ma tiġrix spiss fl-Evanġelju li jiġu għand Ġesu jgħidulu hawn ommok u l-qraba tiegħek qegħdin ifittxu li jkellmuk. Għalhekk isek għall-mument immaġina li Ġesu kellu jieqaf jgħid lin-nies skużawni ftit għax hawn ommi barra ħannara naqra xi trid ħankellima naqra. Ma minx hekk Ġesu. Ma ħareġ ikellem lill-ommu u lill-qraba tiegħu. Imma għamel xi ħaġa partikolari. Il-dak li ġie jgħidlu, Ġesu qallu min huma ommi, min huma ħuti. Mbagħad ħares lejn dawk li kienu qed jisimgħu qal dawn huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Dal-kliem ta' Ġesu x'irid jgħid bih? Qiegħed Ġesu
isu juri nuqqas ta' rispett lejn ommu, qiegħed isu ipoġġi fl-istess keffa ħanejtek ommu li qiegħda barra tistenna li tkellmu u n-nies li qegħdin ġewwa ishom għalih xorta. M'hemmx nuqqas ta' rispett f'dan li jgħid Ġesu, anzi, meta aħna naqdu dan li jgħid Ġesu mar-rakkonti fejn hemm Marija preżenti fl-Evanġelju, nindunaw x'qed jagħmel Ġesu hawnhekk. Illa li Ġesu hawnhekk bil-kliem tiegħu qed ifaħħar lil Marija għal kobor tagħha. L-ewwel nett il-kobor tagħha huwa fli għamlet ir-rieda tal-mulej. U hija l-ewwel u l-akbar eżempju għal kulħadd f'dan li hi dejjem fitxet li tagħmel ir-rieda tal-mulej. Fil-fatt, tolqotna f'Marija kif l-ewwel rakkont meta jidher l-Anġlu Gabriel u jgħidilha bil-ħsieb ta' Alla li ssir Omm Alla, hi ma setgħetx tifhem, ma kienx qed tara ċar, imma meta ndunat li minn Alla qalet hekk jispiċċa r-rakkont hawn jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U nafu li dal-kliem Marija mhux biss qaletu dikinhar, imma għexitu ħajjita kollha sal-akbar mument ta' tbatija meta kienet taħt is-salib ta' Ġesu. U nafu wkoll illi l-aħħar kliem li hemm ta' Marija fl-Evanġelju ma kienx l-aħħar kliem li qalet imma li hu reġistrat fl-Evanġelju u dak li tgħid fit-tiġ ta' Kana meta l-qaddejja tgħidilhom għamlu dak li jgħidilkom hu li jgħidilkom Ġesu. Marija hija dik li dejjem tfittex li tagħmel ir-rieda ta' Alla u tħeġġeġ lill-oħrajn lilna lkoll biex nagħmlu ir-rieda ta' Alla. U għalhekk Ġesu hawnhekk qed jgħid propju ifaħħar lil Marija għall kobor tagħha hi li fitxet li tagħmel ir-rieda ta' Alla. Imma qed jgħid ħaġa oħra wkoll importanti. Aw qed jgħid Ġesu li aħna lkoll imsejħin biex nixbħuha f'dan u hekk inkunu parti ngħixu tassew bħala il-familja ta' Alla. Fil-fatt innutaw, Ġesu kienet waħda, Marija, dik li weldetu, ħadd ma jista' jiġbaħha f'dan, imma li tagħmel ir-rieda ta' Alla, Marija l-aqwa eżempju f'dan, kulħadd jista' ifittex li jagħmel bħala u aħna lkoll imsejħin biex nixbħuha f'dan. U għalhekk Ġesu qed jgħid faħħar lil Marija f'xi ħaġa li aħna lkoll nistgħu nixbħuha anzi msejħin biex nixbħuha. Li nfittxu li nagħmlu r-rieda tal-Missier f'ħajjitna. Jew nitolbu llum fit-tifkira tal-Madonna tal-Karmnu nitolbu li hi tkompli tkun l-om li tħarisna u li takkumpanjana u li tgħinna biex f'ħajjitna nagħmlu dejjem ir-rieda ta' Alla. U jkun dan l-ikbar skop tal-ħajja tagħna u tgħinna ħafna f'dan nitolbu l-Marija biex tħarisna dejjem ħalli bħala infittxu li nagħmlu r-rieda ta' Alla u tkun magħna dejjem kif nitolbuha fit-talba hekk għażiża li ngħidu tant spiss issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Irresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla f'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli ix-xandar il-kelma ta' Alla lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Għatina l-grazzja illi Marija tkun dejjem dik li takkumpanjana fil-ħajja tagħna u tgħinna biex infittxu li nagħmlu r-rieda tiegħek f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal-Papa Franġisku biex tkompli tgħinu, tbierku, tħarsu, tgħinu biex jaqdi bimħabba kbira il-missjoni tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin mid-tbatija speċjalment minħabba l-mart, kemm dawk li qegħdin fl-isptar, l-isptarijiet Malta jew barra minn Malta jew nkella l-kura d-dar tagħhom. Tolbu mulej biex dejjem isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi tilfu li xi ħadd għażiż għalihom dawn l-aħħar jiem. Tolbu biex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem il-dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U ressu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Umna Marija, slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' Mibnek għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sirin nofrulek, aħna stess inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru kemm inti tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma li iżjed illum fit-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija aħna nfaħħru il-kobor tat-tjieba tiegħek bl-istess innu tarattir ħajr li għamlitlekom Mibnek. Għax tasseħu jieġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq aħnena tiegħek bla tarf, meta ħarist li niċċokon tal-qaddija tiegħek u bijatajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Biħettajja kollha tal-anġli ferħana dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra ġoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa ta' ebnek inti tajtna sehem mill-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina l-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rożarju llum għal persuni ta' ħajja konsagrata b'mod partikolari f'din il-festa tal-Madonna tal-Karmnu għall-Ordni Karmelitan. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna u qafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu ħafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatik ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum ħafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina minn tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina minn tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina minn tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffrinna d-nubietna pal naffru minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffrinna d-nubietna pal ma naħfru minnu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti jomna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn Pilatus għall-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem. Amen. Marija Santes Maurina li inti jomna li kisma tal-tana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija
Meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-dumietna palma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlowa u ta' matana slima lik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Li lek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja l-avukata tagħna, dawwallina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-dubietna palma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mtinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob
itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiela lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzoni, itlob għalina, Beata Deodata Pesani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Mala Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li lumina għattumana, aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30. It-tmiem il-ġimgħa tajjeb.